Fi tmiem żjara li matura l-taqa' mal-pubbliku meta l-ħwienet fil-Belt, il-Prim-Ministru Robert Abela sostna li l-mod ġdid kif se jinħatar il-Kummissarju tal-Pulizija u konformi mar-rakkomandazzjonijiet li għamlet il-Kummissjoni Venezia, dan al-kuntrarju tal-proposta li għamlet l-Oppożizzjoni għax ir-rapport qatt ma jsemmi li l-ħatra trid issir biż-żewġ terzi. Il-proposta tal-Oppożizzjoni żgur ma jiex konformi ma' dak li jgħid il-Venice Commission Report għaliex il-rapport qatt ma jsemmi l-kwistjoni taż-żewġ terzi kif qed titlob l-Oppożizzjoni. Jiġifieri dak huwa l-punt kruċjali li l-Oppożizzjoni qed toħroġ b'din il-proposta li għandu jkun hemm 2/3 tal-Parlament fil-ħatra tal-Kummissarju, Venice Commission ma tgħidx hekk, il-Venice Commission tgħid ukoll li għandu jkun hemm public call, public competition, il-kelma preċiża li tuża, u l-proposta tal-Partit Nazzjonalista tħalli barra il-kwistjoni tal-kompetizzjoni pubblika u fil-verità tħalli biss fil-politiċi biex jiftehmu bejniethom isibu xi ħadd li jgawdi 2/3 jkunu l-politiċi li jaħtru b'mod dirett il-Kummissarju tal-Pulizija. Il-Prim Ministru tenna li l-metodu l-ġdid tal-ħatra tal-Kummissarju hija konformi mar-rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezia. Jiena nifhem li hi konformi mal-Venice Commission għaliex meta ħriġna bil-proposta rajna sew dak qed tgħid il-Kummissjoni Venezia u tħares lejn il-prinċipju. Ġifieri il-prinċipju, il-Venice Commission għamlet il-prinċipju tal-public call, dak irrispettajnieh, li għandu jkun hemm adjudicating body, dak irrispettajnieh ukoll, u mbagħad il-Venice Commission qalet li għandu il-Prim Ministru jista' jkollu l-veto, ġifieri l-lista jimblokka jista' ma jaqbilx ma' deċiżjoni tal-Evaluating Committee. Il-Prim Ministru qal li minkejja li l-Kummissjoni Venezia tagħtu l-veto li jirrifjuta l-għażla jekk ma jkunx qabel magħha u se jimxi mar-rakkomandazzjoni li ssim il-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku. U għażiet jgħid li ser jara u jaċċerta li l-Kummissarju l-ġdid jitħalla jagħmel xogħol b'mod awtonomu mingħajr intħid għall-ebda politiku. Jien nemmen u verament konvint fuq dan il-punt. Ħriġna b'mudell illi tgħid li huwa perfett, naħseb xejn huwa perfett fid-dinja, imma tant huwa aħjar mill-metodu ta' qabel illi kien ilu jintuża f'pajjiżna għal 20 snin. Huwa tajjeb ħafna, jien tal-fehma li huwa inline mal-Kummissjoni mar-rapport tal-Kummissjoni Venezia, ejja nikkoperaw flimkien, ħalli fl-aħħar mill-aħħar il-kruċjali x'in huwa li minn dan il-proċess toħroġ persuna, joħroġ isem. Ġifieri inti kważi kważi ninsa l-metodu. L-isem li finalment se jintażel. Jien għamilt weda l-bieraħ li se nkun qiegħed infittex li jkun hemm persuna li żgur ma jkunx pupazz tal-gvern li jitħalla jagħmel xogħlu, li jitħalla jagħmel xogħlu b'mod awtonomu, b'mod indipendenti u mingħajr intħil tal-politiċi. Mistoqsim il-ġurnalisti dwar l-indiċità di economics fuq id-demokrazija f'Malta, il-Prim Ministru saħaq li l-mira tiegħu hi li permezz ta' diversi riformi li diġà bdew jittieħdu Malta jerġa' jkollha demokrazija sħiħa. Komplu nagħmlu l-bidliet li hemm bżonn, bdejna mill-ewwel fi priorità fil-gvern tiegħi kienu l-bidliet istituzzjonali li hemm bżonn il-riformi fil-qasam tas-saltna ta' dritt li beħsibna nibqgħu għaddejjin bihom, riformi fil-mod kif tinħatar il-ġudikatura u riformi oħra. Bdejna bir-riforma fil-ħatra tal-Kummissarju tal-Pulizija nagħmel hija riforma b'saħħitha ħafna u nkomplu nibnu fuq. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.